Insemmilkom. Fl-ewwel parti tal-diskors tiegħi għarrafkom illi għal l-Apostlu Pietru id-demm ta' Ġesu Kristu huwa prezzjuż. Fit-tieni ittra tiegħu mbagħad jgħidilna wkoll illi l-fidi tal-Kristjan hija wkoll prezzjuża. Għaliex? Għaliex jekk aħna ma nemnux, jekk aħna ma nirrikorrux għal Ġesu Kristu illi miet bħala l-ħaruf tagħna biex ineħħi d-dnub tad-dinja, dak kollu li Kristu kiseb għalina bil-tixrid tad-demm tiegħu ma jkunx jiswilna. Il-fidi tagħna meta aħna nesprimu l-fiduċja tagħna u ċo nħarsu lejh bħala l-uniku tama tagħna, hemmhekk illi propjament aħna ingawdu mill-valur tad-demm ta' Kristu. Allura irrid ukoll issa illi natikom aktar raġunijiet għala id-demm ta' Kristu huwa prezzjuż. Fil-waqt illi wkoll ninkoraġġikom biex tqisu tassew dan li qed ngħid sabiex intom tkunu kapaċi tirrispondu bil-fidi għal dan il-messaġġ bibliku. L-ittra lir-Rumani tarrafna illi Alla qiegħed lil Ġesu Kristu biex ikun il-propizjazzjoni tagħna. Forsi kelma mhix komuni, għandek raġun. Hija kelma illi tiddeskrivi il-Alla illi fil-ġustizzja u l-qdusija tiegħu ma jistax jaħmel jew jittollera id-dnub. U allura Alla jesprimi l-għada jew id-dispjaċir tiegħu lejn midned appuntu minħabba li l-bnedmin qegħdin jiksru l-liġi tiegħu. Issa, meta Kristu miet fuq is-salib, l-għada b'Alla tneħħa minn fuqna appuntu il-għaliex Kristu tabba u dak l-għada fuq nifsu. Tantu hekk li minn fuq is-salib huwa għajat Alla tiegħi għalfejn abbandunajtni. Kien qiegħed iġor fuqu is-saħħa tal-liġi miksura, kien iġor fuqu wkoll il-għada b'Alla sabiex aħna nkunu nistgħu ninħelsu. Allura, fir-Rumani 3 vers 25 Pawli jgħid li Alla qiegħed illibnu biex ikun il-mezz tal-maħfra dnubietna li propjament hija l-kelma propizjazzjoni. Ġifieri Kristu huwa s-sakrifiċċju illi bih l-għada b'Alla jitneħħa minn fuqna sabiex aħna nintlaqgħu fil-favur tagħna. Huwa l-mezz tal-maħfra dnubietna permezz tal-fidi f'demmu sabiex juri l-ġustizzja tiegħu. Iva, aħna se nkunu milquwajn quddiem Alla permezz tal-fidi f'demmu. Kif għattilkom fil-bidu. Jekk aħna ma nemnux illi dak is-sakrifiċċju huwa propjament għalija, li dak is-sakrifiċċju jiswa għalija, jekk aħna ma naslux li ngħidu bħala Apostlu Pawlu Kristu ħabni u tagħlu nnifsu għalija, il-valur tad-demm ta' Kristu ma jkunx jgħod għalina. It-tieni ħaġa, Alla jiġġustifikana bid-demm ta' Kristu. Meta Kristu mut fuq is-salib, Alla bħala l-imħallef tagħna, la darba aħna nafdaw fi Kristu, Alla jiġġustifikana. U ċe Alla bħala l-imħallef jaqta sentenza favur tagħna. Alla jilliberana mill-akkuża tal-liġi miksura. Is-sakrifiċċju ta' Kristu għal-kawża meritevoli u għal-kawża illi bih aħna għandna mertu mhux mertu personali, ma l-mertu ta' Kristu madut fil-kontana biex bekk aħna nkun nistgħu niġu aċċettati quddiem Alla bla ħtija, bla makkja u bla ebda imperfezzjoni. Aktar minn hekk, il-demm ta' Kristu huwa il-fidwa tagħna. Il-Kristjan jiftaħar fi Kristu u jirrikonoxxih bħala dak il-feddej illi ħelsu minn taħt il-kundanna tad-dnub, minn taħt il-ħtija, minn taħt il-prattika tad-dnub. X'qegħdin ngħidu? Nitkellmu sikwi dwar fidwa. Miftijin bid-demm ta' Kristu, Efesin 1 vers 7, illi fih għandna il-fidwa permezz ta' demmu il-maħfra tad-dnubiet. X'qed jgħid il-kelma fidwa? Dari meta nkiteb it-Testament il-ġdid l-sira kienu xi ħaġa komuni. Infatti nikkalkulaw li nofs l-Imperu Ruman kienu nies li kienu il-sira ta' ħaddieħor. Setgħu jinħelsu minn dik il-qagħda miżera billi iħallsu somma
biex jiksbu l-libertà tagħhom jew aktar komuni jkun hemm xi ħadd illi jixtrihom għalih innifsu. Jaqlaħħom minn taħt il-madma tal-iskjevitu biex jagħtihom anke l-libertà. L-apostli jużaw dan il-xenarju biex jispjegawna illi meta Kristu miet fuq is-salib kisbilna fitwa, u ċoe għalalna il-libertà. Il-libertà mhux biex nagħmlu dak li rridu aħna, imma aktarx biex nagħmlu r-rieda tiegħu, biex insiru d-disċipli tiegħu il għaliex Ġesu jgħid jekk liben jagħmilkom ħelsien intom tkunu ta' bilħaq ħelsien. U aħna se nesprimu il-ħelsien tagħna appuntu billi nintrabtu ma' Ġesu Kristu. Il għaliex ir-rabta r-relazzjoni tagħna ma' Ġesu Kristu f'ubbidjenza evanġelika hija l-aqwa libertà li nistgħu nesperjenzjaw din id-dinja. Finalment, biex nallaċċaw wkoll ma' dan qed ngħid, id-demm ta' Ġesu Kristu wkoll jilliberana minn stil ta' ħajja midimba. Għadna illi il-mewt ta' Kristu tilliberana mill-ħtija, però tilliberana wkoll mill-prattika tal-bnub. Il-Kristjan ma jibqax jipprattika l-bnub bħalma kien jagħmel qabel il-konverżjoni tiegħu. Din xi ħaġa reali, xi ħaġa li kull Kristjan kapaċi jagħti testimonjanza illi iva bid-demm prezzjuż ta' Kristu aħna issa illiberati mill-vizzji, mid-drawit ħżiena, jekk qabel kont tidaj, titkellem pastas, Kristu kapaċi iqaddes lil-sien tiegħek. Jekk inti qabel f'qalbek kellek moħbijin ħsibijiet ta' ejra u superva, Kristu kapaċi jagħtik qalb illi flok ejra tħoss u tuni modrija lejn il-proxmu. Jekk qabel kien hemm l-imrar u nuqqas ta' maħra f'qalbek, Kristu kapaċi jagħtik il-kapaċità li tibda taħfer mill-qalb lil dawk illi joffenduk. Appuntu, Kristu jilliberana minn stil ta' ħajja midimba. Il-Kristjan jibqa' jiżloq, però ma jibqax l-istil ta' ħajtu illi qiegħed jgħix fit-tnub. Anzi, t-tnub jiskalsaħ u dan jagħmlu appuntu bil-qawwa tad-demm imxerred ta' Ġesu Kristu.